Il-kriżi finanzjarja internazzjonali waslet biex il-prezz taż-żejt jaqa' taħt il-$100 l-barmil kemm fi New York kif ukoll f'Londra. F'tem ta' jumejn il-prezz taż-żejt waqa' b'aktar minn $10 il-barmil wara li qed ikun imbassar li se jkun hawn domanda anqas għaż-żejt. Analisti qed ibassru li l-prezz ta' barmil żejt jista' jinżel saħansitra bejn il-$50 u $60. Fl-istess waqt l-investituri mhux qed jinvestu fiż-żejt iżda fast li huma aktar siguri bħad-deheb. Fil-fatt il-prezz tad-deheb kompla tilla l fuq u fl-aħħar sigħat ogħla bi kważi 2%. Diversi analisti qed iqabblu din is-sitwazzjoni mal-kriżi finanzjarja tal-2008 meta ż-żejt minn prezz rekord ta' $150 l-barmil kien waqa' għal $40. It-telf fil-prezz internazzjonali taż-żejt kif ukoll l-inċertezza li qed iġġib il-kriżi finanzjarja qed wassal biex il-konsumatur jieħu prezz orħos tal-fuel. Diversi mezzi tax-xandir irrappurtaw kif ħafna kumpaniji tal-fuel qed iwaqqgħu l-prezzijiet tal-petrol u d-diesel partikolarment fl-Istati Uniti.